Insellem l-kumet telespettaturi ta' Xejk, grazzi tal-ti ġajtu naqqattu maħna għadden il-program tal-lum l-Okel Engin. Għanna zewġ intervisti għora matul il-program tal-lum fejn inkomplu nintaw ma' aktar artisti lokali. Imistu stalin nintaw ma' 40 Days of Rain, għandi miħaj dil-Brandon, u għed me mebri ta' 40 Days of Rain. Aj, alright. Alright, grazzi li l-ek tal-li ġajt. Thank you tal-istedina. Pal-dajem u thanks tal-li dajem to support ja il-mużika lokali, għax hawn daqsxejn ta' nuqqas palissa. Verament, verament. Mela, l-għenet kif sejrin bħala bent, din is-sena kienet mimlija b'ħafna attivitajiet tista' tgħid. Ħafna affarijiet pożittivi, ifhem. L-ewwel żewġ singles li ħriġna, tnejn li huma tal-law number one fiċ-charts ta' PRS, jiġifieri Strings Left to Free, għamlet tliet ġimgħat, Everything You Want għamlet sitt ġimgħat, u s-sanna kemm ħriġna l-ġdida Stay. Jiġifieri u daħlet fiċ-charts number two, jiġifieri. Kienet sena pożittiva ħafna, assolutament, u ħriġna l-ewwel music video tagħna issa. Wasn't cheap. Imma l-lum ġurnata trid investi assolutament, però jiġifieri il-feedback kienet waħda tal-ġen assolutament. Tkellem aktar fid-dettall dwar single stay, diska li tista' tgħid imma li smajta u ġibitni mill-ewwel għax għandha dak lil kif ta' battejt, għandha dak il-tip ta' diska li tgħid li tajba. Thanks, naprezza, naprezza, ifhem. Hemm daqsxejn ta' pressure fuqna meta noħorġu single għax bħalissa għal Malta u xeba bands vera tajbin, hemm il-Planet C, Xejk Fusion li kienu fuq il-programm ukoll. Adversity biex ma nsemmux il-gbar bħal Red Electrical, eċetera, eċetera. Jiġifieri dawn kollha bands li qegħdin joħorġu diski tajbin u aħna nħossu l-pressure li rridu we have to step up our game to do better, jiġifieri, biex qed ngħid li tagħna ħajjar mhijiex, jiġifieri kollha qegħdin fuq l-istess livell tajba ħafna jiġifieri. Imma naħseb tajjeb ħafna li kulħadd qed joħroġ music videos, kulħadd qed joħroġ qed jirrekordja kif suppost. U aħna Stay kienet hija diska ġdida, ma tantx ilha li ktibniha. Imma mal-ewwel ħassejna li kellna xi ħaġa speċjali u deċidejna li ħa nirrekordjaw jiġifieri. U fil-fatt ser nibdew biex naraw dan il-music video li ħarġu wkoll 40 Days of Rain u ser insegwu fost oħrajn is-singli ġdida tagħhom Stay. Into the dark.
għadna kem segwejna music video verament professjonali single mill-laqwa għadna kem segwejna li 40 Days of Rain u Stay. Se nitkellmu s-saktar fil-detal dwar kif inħoloq dan il-music video għax kif tista tinnota kien hemm ħafna locations differenti, shots differenti li tista tħolqu dan il-music video aktar interessanti u aktar isba. Mhuwiex daqshekk ikkumplikat daqskemm taħseb. Fil-fatt ġbidnieh f'ġurnata waħda biss. Għamilna l-parts tal-band, ma nafx jekk nista' nsemmi fejn. Insomma, hemm kumpanija ta' trailers, jiġifieri u kellhom qisu shed, qisu aircraft hangar pratikament. B'ħafna magni u affarijiet imdendlin vera cool kif rajnieh. Staqtu dak it-tip ta' xtaqna look daqsxejn industrial għalija. U rikordi għajna partijiet tal-band hemmhekk, imbagħad xtaqt nirringrazzja wkoll il-Annabella Tard li għamlet lilna l-makeup u Matthew Borge tal Red Electric tal Railway Studios li jipproduċa l-video. Imbagħad ġbidna l-biċċi ta' Rachel Gauci, l-attriċi, li hija vera ħelwa, għax jekk rajtu l-video. Vera stupenda. U dak għamilna ħafna shots il-melliħa u nasib jidher Charlie għajntu fiha l-aħħar shot. Eżatt. Jidher vera żamieħ dak dik il-parti wkoll tal-video wkoll. Ritz, ġietna daqsxejn ħażin għax jien xtaqt l-aħħar shot eżatt bix-xemx vera niżel eżatt taħt il-horizon u jirrefletti fuq wiċċa, però kien hemm daqsxejn ta' sħab u kena naġlu daqsxejn. Daw l-affarijiet ma tistax. U barra minn hekk kien hemm xi nies warajja kien qegħdin jomu alla volja morna tard, jiġifieri xi seba ta' flaxija, le xi tminja ta' flaxija. Ma xorta kien hemm in-nies jomu ma hija. Xorta ġi tajjeb il-video. Issa promovu kemm tistgħu dan il-music video, dak li jkun jista' jidħol fuq YouTube u jiċċekkja dan il-music video li għadna kemm naraw ukoll waqt dan il-programm u fl-istess ħin jekk jitlu fuq il-Facebook page ta' 40 Days of Rain hemmhekk taraw diversi post. Fejn ikun jistgħu jaraw ukoll il-video. Ija nħeġġeġ in-nies li jħobbu l-istil tagħna, jiġifieri jħobbuna bħala band li jmorru fuq il-page tal-Facebook, jagħmluna like jekk tistgħu. Jekk tistgħu tixxejjaw il-video tagħmluna pjaċir ukoll. La dubju. Le, l-importanti li tintogħġob u ma toħroġ prodott li mhux tal-livell, speċi kif qed l-ewwel jiġifieri hemm ċertu standard illum il-ġurnata, il-bands qegħdin jinvestu, ħafna drabi noħorġu minn butna, aħna bla sponsors ħiġna kollox minn butna għadha music video ma kienx irħis. Imma ħassejn li if you're going to do something well, do it well. U kontenti ħafna bl-standard li ħaqna. U hopefully we'll keep on pushing the boundaries with the next single. Mela, fizba ta' ottubru li għadda kellkom ukoll attività ma' The Crowns. Ma' The Crowns. Mortu tajjeb ħafna. Ħadna pjaċir, kien hemm buzz jiġifieri. Bdejna aħna mbagħad daqgħu The Crowns. Le, ħadna pjaċir, kien il-birthday tiegħu wkoll. Fatt ma niftakar xejn, ma nafx ġara. Għallu rajt ir-ritratti, jiġifieri qalu li kien sabiħ il-gig, ma niftakar xejn. Ma kienx daqshekk ħażin. Le, ħadna pjaċir, anka Crowns bib tagħna band tajba ħafna ovvjament. Le, ħadna pjaċir, aħna minna xi 40 minutes għaddejn fil-bidu, saħħanna l-crowd, mbagħad komplew The Crowns, le, ħadna pjaċir, buzz. Issa ħan nieħdu daqsxejn ta' break, għax ħdimna ħafna dis-sena. Issa naħseb għal frar ħan irrekordjaw is-single li jmiss, diġà nafu l-imi, diska jisimha The Enemy Within. Da' xie jektar rock and roll, id-darba mish ħatkun ballad, ħatkun pure rock, jġvi, riff based, jġvi, it's really fun, jġvi, għandi ġem biex nirrekordja. U forsi namlu music video kol, issa nara. Da' jitu kol f'okkazzjoni oħra fil-Birgu Fest, għambek li jattendu għafna u kol nis, naħseb mortu tajjeb u kol f'dak il-gig li kelkom Birgu Fest. Ija, konna fortunati dis-sena, kena għafna gigs tajbin. Birgu Fest krem xabanis, ovvjament, għax jemmorru n-nis. Kien attività sabiħ ħafna, l-ewwel darba li mort jiena, u hekk f'kull kantuniera kien hemm mużika, stili differenti, xemat kull imkien, kien vera sabiħ, u ħadd pjaċir indoq, vera kienet tajba.
Min meta bdejtu bħala band, innu tajtri, wara li toħorġu single wara oħra, dejjem tidrabu xulxin. Innu tajta anke fil-music video li ħristu, u anke fil-kicks li kellkom, intom aktar bħala ħbieb tista' tgħidu u drajtu ħafna lil xulxin intu ddoqqu fil-kicks. Ara, meta tkun f'band, ma tibqax ħbieb, issir aħwa. Inqattaw ħafna jien flimkien, aħna tipo nagħmlu tliet rehearsals fil-ġimgħa satin kull darba. Apparti minn hekk ikolna gigs, press releases, television, radio, affarijiet bħal dawn, interviews, affarijiet bħal dawn, which is all good. Le, u apparti minn hekk, jiġifieri ma nafx bands oħrajn x'jagħmlu, jiġifieri aħna apparti minn hekk nagħmlu barbecues flimkien. Illum ġurnata x'aħna bil-familja hekk jiena le, imma l-oħrajn bil-familja hekk. Ġifieri inqattaw ħafna ħin flimkien. U buzz, it's part of the fun of being in a band, ġifieri. We're not in it sempliċement biex indoqqu diski biss u nikbu diski biss. U buzz kbir, ġifieri tagħmel dawn l-affarijiet. Imma anke tixxerja ħajtek ma' nies speċjali. Assolutament. Nitkellmu wkoll dwar single oħra li kellkom Everything You Want, diska tajba ħafna wkoll li kellha tlaħqet iċ-charts, forsi tkellimna fuq din is-single wkoll. Ir-riżultat ħankun onesti, ir-riżultat kien daqsxejn differenti mill-istennejna meta tagħna l-istudio. Aħna xtaqna li tkun iktar rockish u iktar gas down għal Foo Fighters biex niftehmu. Tagħna l-istudio ġat ħaġa pożittiva ħafna kien hemm il-producer Boris Xejk. Li iċ-challenġjana u għalhekk nisma' hija nippruvaw narawha from a different point of view. Ġiet daqsxejn iktar laid back. Għall-ewwel ma konx ċert fuqha, nkun onest miegħek, jiġifieri, imma mbagħad drajta u fil-fatt id-diska marret tajjeb ħafna, jiġifieri għamlet siġġimat number one fiċ-charts ta' Malta, jiġifieri. Ħafna sodisfatti, jiġifieri. Dispjaċi li ma m'għamilniex music video għalija, hemmx tagħmel sadulej. Ħadtu sam ukoll xu li għaddew fil-Cinema Arts Festival. Okkazjoni ora li ma tliftux u ħattuha mal-lewa biex intom ukoll tkomplu tippromovu lilkom infushom quddiem in-nies. Ija, kienet acoustic jekk minister żwan, daqajn acoustic hija full band imma. Kienet xi ħaġa differenti għalina għax we're rock band allura we're pretty much heavy. Imma it was an acoustic gig, it was fun. Xi ħaġa daqsxejn differenti, kien hemm ħafna familji. U ħadna pjaċi, kienet sħana tal-biża għala volja bil-lejl daqajna. Jax Fusion daqgħu xi l-erba' ta' War of Snare. Ma nafx kif irna xilhom jiġri ma nafx. Aħna daqgħina flaxija u xorta sirt ilma. Imma buzz, ara kull gig titgħallem xi ħaġa. Kull gig tibqa' ġo moħħok, tibqa' ġo qalbek. Gigs tajbin dejjem ovvjament iktar. Gigs ħżiena dejjem tipprova titgħallem minnha. Ġifieri jiena li ndoqq 20 sena issa, jiġifieri mhuniex ħanek li niftakarhom kollha gigs. Imma tgħallem xi ħaġa minn kull gig. Dejjem tgħallem xi ħaġa u I always moved on. Apparti il-band issa għandek kollaborazzjoni ma' Toby. Ma' Toby hija. Se toħroġ fit-tal ġimgħat oħra għax issa tgħid fl-erba' ta' Novembru jekk mistejrs bħal. 6 ta' Novembru. 6 ta' Novembru se toħroġ din is-single li kollaborajt ma' Toby. Kellha xi ħaġa ġdida li kif. Daqsxejn weird għax kont qed indoqq daqsxejn l-acoustic u ġietni dil-melodija tal-chorus u provajt nadatta għall-band għal 40 Days of Rain. U id-drums ma bdiex joqgħod u provajt xaba programmi differenti imma it just didn't work. U bdejt nisma' dance beat sejra fuqha u I tackled it from a different point of view, tackljajta bħala disco dance. Għamilt a very rough recording tagħha, just a verse, bridge u chorus. U battal Toby ħabib tiegħi li nafu xuxin kien miksi għandna diska meta kont għadni ma' Scream Daisy insejt li talking to myself kien għamel dak. U ċempilli xi satejta fil-lodu, smajta vera tajba hija let's start working on it u rekordjajnija u it was a new experience, għadni daqsxejjek fuqha jiġri għax semmajt għal xeba nies ħbib tiegħi u kollha qalu li vera tajba.
imma meta nisma l-vuċi tiegħi fuq diska dance qed inħossni qed inħossni daqsxejn stramb imma għalhekk qed ngħidlek l-ewwel xi ħaġa ġdida. Ejja, imma kulħadd qed jgħid li tajba sa naraw ma nafx id-diska tajba. U ma tobi tħobb taħdem miegħu għax persuna. Ħabib tiegħi jiġifieri relax anke tfajla tiegħu insomma issa engaged, jiġifieri dawa ta' tkun il-mara daxxa li nselli għalija. Very relaxed, le topja. Dak li għandu sabiħ meta taħdem fuq ċertu proġetti differenti, jiena Party 40 Days of Rain għandi bandi horror, broken design, heavy, heavy rock, heavy metal jiġifieri. U dejjem tiltaqa' ma' nies differenti, crowds differenti, skont il-gig li ddoq fija. Issa ma' Toby jiġifieri, jekk tmur tajjeb id-diska ħajkolli xi performances ma' Toby wkoll. Ma nafx ħanoqgħod nagħmel, ħanoqgħod nisfen fuq il-park, assolutament le, m'iniex ħanoqgħod nisfen fuq boxes u affarijiet bħal dawn. Imma ma nafx, issa naraw xi nqala. Mela, pjanijiet issa għall-band fix-xhur u s-sena għaddiela, sta tista' tgħid, għax naf li qed tgħidli li ħadd iħudu daqsxejn break, ma s-sena għaddiela mbagħad naħseb ħadha ġew. Għandi zaqiet jagħmel xi baħsejjes, nispera mhux qed jippikja fuq il-micro, so ħadi ma kienx. Pjanijiet tal-futur. Għandna frar bukjat għal recording li jmiss u probabbli ħan nagħmlu music video ieħor. Ħan naraw. Għandi location vera speċjali f'moħħi imma permess mingħand kunsill lokali kumjedi. Issa naraw jekk jibqgħu ġejjin bil-problemi nagħmilha x'imkien ieħor. Apparti minnek mannix xi pjanijiet għall-EPs jew albums, frankament Malta ma narax worth it, għankun onest miegħek. Biex tbih 400 kopja ma nsibx li huwa worth it jiġifieri. Nippreferu ninvestu flus music videos u inkomplu nafsu fuq playability abroad barra minn Malta jiġifieri. Diġà qegħdin idoqquna Ġermanja u l-Ingilterra, hopefully inżidu fuqek. Ti promovu li nkom infuskom barra minn xtutna u kolla, xo importanti u aktar nis minn barra u kolla. Eżatt, eżatt. Facebook, dak li kun jista jċekja 40 Days of Rain, propju fitta ximmek fister, xo tistaw tamlu like il-Facebook page ta' 40 Days of Rain, forse tejdenna l-axħar kommenti tijak biex inta mudu l-intervista. Xej, gigs ma' nix, sal-axħar ta' s-sena, jġifiri. Suppost kell ndoqu Bikini Festival, ma' tħasret, Teħx kemm id-dispjaċina għax Bikini Festival vera tal-ġen. Imma m'hemmx tagħmel tħassret. Id-dispjaċina ħafna, hopefully. Jekk hemm xi promoters tal-Bikini Festivals jiena lest li ndoqq jiġifieri biex kunu tafu, anke Planet Seed wkoll naf żgur li jridu doqgħu Bikini Festivals, hux vera guys, hux vera alright. Daqs hekk jiġifieri. Please like our page, nispera toġobkom il-music video u nerġa' nagħkom fil-futur. Grazie lilek Brandon, għafiċin namelek din intervista darbuħra. U bekk temmejna din intervista li għanna ma' 40 Days of Rain, minna un-nufti tiħor sajru konna intervista uħra. Ebqo għamek.